Mela jena di minix li ġratli, imma għaddejt minn kalvarju sawa. Jena għandi l-vizzju illi fos ħafna vizzijiet li naqqar għaw li ngiddem du frejja. U fejda għallek. Fil-ħanek. Għonek, għandek bieċa isa radba. Ma konx naf li teżisti, jessa skoprejt. Jek tħossa b'subaj, kimma għandek bieċa isa radba. U da differ wara li gerrimtu, insomma, etnuħu gost ta' fif, del-sodda nitfaw left, right, batna u waħlu ma' ġimkien. U eħilli ma' saqaf emmek dritt. U isek tħosslu ġie, ma' iktar mill-li uġie hija xaħġa, isa skomodanti, fimt? U ma' stajx, bdejt nħossu b'difreja u ma' stajtna illaw bxie. Tiġi karu. Taf xie kollok l-istess feeling il-popcorn għal-qoxra tijaw. Fatt jena temmen li meta dejjem ikolli l-floss Popcorn. fil-xismu fil-basket jew fil-karozza biex jek tiġri li mmuru naqlaħħax ma nkunx nistan Issa ħandek trik ieħor flok floss taf xiex tuża A for paper. Ek. Kimela għamela. Ġiri għamil ta' wkoll. Anke il-business cards aħjar, Ejwa, xiktar ebsinu. Skont kemm tkun insertjata l-ġewwa. Issa, un-bat, ġifir dejt nħossu t-tissajn għala u kull darba isu diħer iktar il-ġewwa da. Un-bat ċist fidejja tnalja zaħira. Tnalja zaħira, illi dejjem ikolli fuq u koll fil-basket. U għat l-lum tinaqalaw. Għamna xaħames jiem ta' di. Imma tnalja xiex tkun miegħek fil-basket. Tista' tgħid li flima. Tgħidlix li vera għandek waħda. Għandit nalja, Vera għandek tnalja. Vera għandit nalja. X'tambija tnalja? Għandi tulu biex. Isma, jena kolli ħafna affarijiet. Mr. Gadget. Għara, eżempju di biex la denjiliet li faj kolli wahda. Għandi, bżonna. Għandu bżonna, rajtu. Għandi bżonna. Meta jisir u Għandi di jek, tajjek, tul zaħira, daħħal di jek. San, mux Sa' niqaf. Daw l-affarijiet tippruvaw. Bada, irnexxirina, bada. l-affarijiet u ġbit tippruvaw tal-barra. fid-dar, U minn hemm lem, madniex innaqqar du frejja kif kont.